Wasalna għal programm ieħor ħbib tiegħi, programm li s-sadrajtu jismu hemm miktub illa li aħna li hemm niddiskutu x'hawn miktub fil-kelma talla. Aħna l-messaġġi tagħna dejjem jitkellmu fuq dak li hawn miktub hawnhekk u mhux x'jaħseb jew xi preferi li jgħallem il-bniedem. Għalhekk dejjem nidulkom aħna importanti li jkollkom il-Bibja lesta magħkom jew għall-inqas li jkollkom karta u xi penna biex tiktbu biha ħalli anke tniżlu l-iskritturi li aħna nkunu qed ngħidu ħalli tfittxuhom u taraw hekk hux veru dak li qed ngħidu aħna jinsab miktub f'dan il-ktieb. Kunu bħal Berejani kif qalilna Pawlu. Kienu l-aktar nies nobli għax dak li kien jellemhom Pawlu ma kinux jemmnuh bajnejhom magħluqa, kienu jmorru jfittxu fil-kelma talla ta'. U hekk irridu nagħmlu aħna meta nisimgħu xi ħadd joħroġ b'xi messaġġ spiritwali jisma' x'qed jgħid da. Veru hekk hawn miktub hawnhekk ejja ħanara u hekk irridu nagħmlu aħna. Il-programm li tal-lum din is-sensiela li ħnibdew illum qed insejħula ġens maħtur, nazzjon qaddis u poplu miksub. Il għaliex se nitkellmu fuq il-poplu ta' Alla. Poplu li huwa ġens maħtur, jiġifieri għax għażlu Alla għażel poplu għalih, huwa nazzjon qaddis il għaliex għax Alla dak il-poplu li jeżel għalih taħ it-tora, taħ l-istruzzjonijiet u qallu permezz ta' di tgħix u jekk inti tgħix permezz ta' di tkun maqtuħ is-separat għalija u poplu miksub għaliex Alla xtara dan il-poplu b'demmu stess bħalma nafu aħna illi nemmnu f'Jexua l-Messija li permezz tad-demm li ċerċar għalina fuq l-ewda aħna issa nistgħu nistejħu li aħna poplu miksub. Alla xtrana permezz ta' dak id-demm. U biex nibdew il-programm tagħna nħeġġiġkom fuq ħbib tiegħi u tmorru fil-ktieb ta' Deuteronomju, ktieb ta' Deuteronomju, kapitlu 7 u ħanaqraw vers 6. Vers 6 jaqra hekk. Għax int poplu mqaddes lil mulej. Alla tiegħek lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu tiegħu il-maħtur fost il-ġnus kollha ta' fuq wiċċ l-art. Jiddispeċini hawnhekk ma kienx qed jitkellem għall-poplu Malti jew għall-poplu Amerikan, hawnhekk Alla kien qed jitkellem għall-poplu Iżraelit. U jekk komplu taqraw il-passaġġ tkunu tafu x'qiegħed ngħid. Imma il-kelma li għadna kif rajna kienet għall-poplu Iżraelit, il-poplu li Alla kien għadu kif ħareġ minn ġewwa l-Eġittu mill-iskjavitu u ġabu fit-deżert, ġabu taħt il-Muntanja Sinaj waslu sem u fuq dina il-Muntanja Sinaj nafu aħna x'ġara Alla ta' l-istruzzjonijiet lill-poplu tiegħu kif għandu jgħix biex ikun poplu maqtuħ is-separat. Dik li ħafna jsejħula it-Tora. Hija mhix xi kelma li għandek tibża tgħid ta' it-Tora hija kelma Ebrajka li tfisser istruzzjonijiet. Apparti li it-Tora hija istruzzjonijiet, kienet isservi għal żewġ affarijiet oħra. Kienet isservi bħala u għadha sservi fil-fatt bħala l-Kostituzzjoni tas-Saltna talla għallu inti l-poplu tiegħi. Jiena ħankun dak li mmexxik, tittoqgħod taħti tittobdi daw l-istruzzjonijiet. Ma issa qed naraw li taħt istruzzjonijiet biex ikun qaddis. Li permezz tagħhom bħala Kostituzzjoni setgħu jkunu membri ta' din is-saltna u apparti hekk ukoll it-Tora isservi bħala l-kitba taż-żwieġ, dik li jtisseħ il-ketuba bl-Ebrajk. Mela meta tom it-Tora Alla meta ta' liġi lill-poplu tiegħu kien qed jagħmel tliet affarijiet, kien qed iqaddishom permezz tagħha, kien qed jagħmilhom itihom identità, dik li kien qed jagħmel kien qed itihom identità. Daw il-poplu talla issa m'għadhomx poplu jiġġerra fid-deżert, m'għadux poplu mitluf, dan huwa il-poplu talla. U kien qiegħed ukoll jagħmilhom offerta, kien qiegħed jagħmilhom jinvithom biex ikunu jistgħu jiżżewġu. Xi ħaġa li huma qalu iva rridu nagħmlu. U dawn huma allura x'qed naraw il-Alla ħatar ġens għalhekk ġens maħtur Alla għażlu da, mhux il-poplu għażel lil dan l-Alla, Alla għażel lil dan il-poplu mill-bidunet. Jekk naqraw l-istorja minn żmien Abraham.
tibda l-istorja tal-poplu Alla. Kif Alla sejjaħ dan il-poplu biex ikun tiegħu. Qed naraw li l-Alla qabbes il-poplu tiegħu permezz ta' Tora u qed naraw bħalma diġà semmejna li Alla dan il-poplu xtraħ bi prezz għala ħafna. ċarċar demmu għalina. Bħalma qed taraw allura dan jfisser li jekk aħna irridu nkunu parti minn dan il-ġens, jekk irridu nkunu parti minn dan il-ġens maħtur, jekk irridu nkunu nazzjon qaddis, jekk irridu nkunu poplu illi Alla kiseb għalih, irridu noqogħdu taħt l-istess liġi li Alla ta' lil dan il-poplu. Inti ma tistax tissejjaħ ta' Alla jekk inti m'intix toqgħod taħt il-liġi tiegħu, mela allura biex inti tkun tista' taqa' f'din il-kategorija ta' daw it-tliet affarijiet li qed insemmu, inti trid tkun tagħmel parti mill-poplu ta' Alla. U hawnhekk fejn Pawlu, l-Apostlu Pawlu jgħidilna aħna fera salvaġġa ġejna imlaqma issa ma' Iżrael, iż-żebbuġa naturali. Il-moment li aħna ġejna mlaqma ma' dik iż-żebbuġa, il-moment li aħna ġejna issa ħaġa waħda mal-poplu Iżraelit, mela aħna rridu nibdu naduraw l-Alla ta' Iżrael, nissottomettu lil nfusna taħt Alla ta' Iżrael u nobdu il-liġi li Alla ta' lill-poplu tiegħu, l-Iżrael. Daqshekk sempliċi l-affari. Din hija kostituzzjoni li permezz tagħha meta kien qed itjien Alla kien jaf qed jagħmel, meta Alla ta' it-Torah tiegħu bħala kostituzzjoni kien qed jgħid il-poplu tiegħu ismek inti timxi magħha din, inti tkun maqtuħ mill-kumplament tad-dinja, tkun maqtuħ għal Alla bħala poplu, ma jkollokx aktar x'taqsam issa mal-Babilonja li tinsab fiha id-dinja. U dina xi ħaġa interessanti narawha wkoll fit-talba li Jaxxua għamel għal poplu tiegħu, naraw talba ferm interessanti li Jaxxua għamel għad-dixxipoli, imma mhux biss għad-dixxipli tiegħu f'dak iż-żmien, imma anke għal dawk li kienu ser ikunu jafuh wara. U nitlobkom tmorru miegħi ħanaqraw din it-biċċa minn din it-talba, il-Vanġelu tal-Apostlu Ġwanni ħammorru kapitlu 17 u ħanaqraw versi 15 u 16. Talba li Jaxxua nerġa' ngħidilkom kien qiegħed jagħmel għad-dixxipli tiegħu. U Jaxxua lill-missieru talbu hekk. Ma nitlobx li tneħħihom mid-dinja, imma li tħallishom mill-ħażen. Mhumiex tad-dinja bħalma jiena m'iniex tad-dinja. Qaddishom fis-sewwa kelmtek hi s-sewwa. Mela x'qed naraw? Qed naraw li Jaxxua qed jitlob lill-Alla l-missier biex il-poplu tiegħu mhux jieħdu minn din id-dinja. Jekk Alla poġġena f'din id-dinja biex ngħixu fiha, aħna għandna ngħixu l-ħajja tagħna sħiħa, kompluta sakemm Alla jsejħilna. U dak li qed jgħidu Jaxxua, qed jgħidu toħodhomx minn hawn qabel żmien imma għejnhom biex ma jkunux parti minn din il-Babilonja, biex kun jistgħu joħorġu minnha. Talba interessanti ħafna. Ma nitlobx li tneħħihom mid-dinja ma li tħarrishom mill-ħażin. Kif nistgħu naħarsu lil nfusna mill-ħażin billi nimxu mal-istruzzjonijiet ta' Alla. Jekk inti timxi mal-istruzzjonijiet ta' Alla, inti qed tħarrslek innifsek mill-ħażin. Il-moment li inti qed tagħmel il-ħażin għaliex għax qed titbiet mill-istruzzjonijiet ta' Alla, mit-Torah. Mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja nafuha di li aħna qegħdin f'din id-dinja ma maħniex ta' din id-dinja, aħna nappartjenu għas-saltna ta' Alla. Saltna illi għandha istruzzjonijiet, għandha liġi, u biex inkunu parti minn dik is-saltna rridu nimxu ma' dawk il-liġijiet. Inti ma tistax tkun parti mis-saltna ta' Alla u tagħżel li ma timxix mal-liġijiet ta' Alla. Żgur illi tiġi mkeċċi il-barra, ma tistax inti tkun parti minn dak il-poplu jekk mhux se timxi mal-liġi li Alla ta' lil dak il-poplu. Qaddishom fis-sewwa kelmtek hi s-sewwa. X'jiġifieri qaddishom bħalma diġà rajna nazzjon qaddis, ma' nazzjon maqtuħ is-separat. Jaxxua stess qed jgħidilna kif għandna nkunu maqtuħ separati permezz tal-kelma ta' Alla. Allu qaddishom fis-sewwa kelmtek hi sewwa, ma jekk tkun is-separat
ma tistax tgħid jiena m'għadniex taħt il-liġi, ma tistax tgħid illum m'hemmx liġi għalija, ma tistax tgħid il-kmandamenti jiena m'niex taħthom, l-10 huma kollha kemm huma. Taħt kollha tittoqgħod biex tkun parti minn dan il-poplu, għax inkella l-moment li ksirt kmandament wieħed inti ksirthom kollha. Imma qed naraw hawnhekk interessanti il-Jexua qed jitlob il-Alla l-Missier biex jgħinna noħorġu minn din il-Babilonja. U hawnhekk fejn nagħmel l-ewwel mistoqsija tiegħi jiena u ngħid kieku jkolli nistaqsik u ngħidlek fejn hemm miktub fil-Bibja li aħna għandna noħorġu minn din il-Babilonja. U żgur li ħatoħodni fil-ktieb tar-Revelazzjoni nitlobkom tmorru hemmhekk miegħi ktieb tar-Revelazzjoni kapitlu 18 u ħanaqraw vers 4. Ma ninsawx dan huwa l-Apostlu Ġwanni meta kien qed jirċievi rivelazzjoni mingħand Jexua innifsu tant tali li anki tellaw quddiem it-tron u ra it-tron ta' Alla. U l-Apostlu Ġwanni jgħidilna hekk fil-kitba tiegħu, kapitlu 18 vers 4. Imbagħad smajt leħen ieħor mis-sema jgħid, oħorġu ja poplu minna biex ma tixxirkux fid-dnubieta u ma teħtux sem fil-kastigi tagħha. U interessanti mela issa qed naraw hawnhekk l-Iskrittura fejn Alla qed jornanna, oħorġu minna dik il-Babilonja, oħorġu minna dik is-sistema tad-dinja, oħorġu minna dik is-sistema li qed tgħaddi ħafna liġijiet li Alla jobgħod u r-riżultat tagħha id-dinja bħalissa qed tgħaddi minn dak li aħna għaddejjin. Kulħadd jaf kif id-dinja bħalissa hija għall-kubteja finanzjarjament, industrialment. Id-dinja bħalissa għaddejja minn perjodu ikraħ ħafna. Il-biża ta' dan kollu x'inhu? Il-dinja għadha l-ewwel waħda. Min jaf x'għatem iktar warajha, laqqas dan il-ktieb li qed naqra minnu l-ktieb ta' Revelazzjoni hekk jgħid. Hemm ħafna affarijiet iktar koroħ mill-COVID-19 coronavirus. U jekk il-COVID-19 coronavirus ġab id-dinja fl-istat li ġabha bħalissa xer jiġri meta jiġu ħafna affarijiet għal minna. Imma l qed jgħidilna uħarġu minna dik is-sistema ħalli intom ma jkollkomx taqsmu ma dak il-kastik. Huwa kellha qed jagħtina l-kelma tiegħu li jipproteġina u lest li jieħu ħsiebna. Basta noħorġu minn dik is-sistema. Biex toħroġ minn dik is-sistema tkun parti mill-poplu tiegħu, mill-parti ta' Iżrael, mill-poplu ta' Iżrael. Jekk inti parti mill-poplu ta' Iżrael, allura inti suppost qed timxi wara l-istruzzjonijiet li Alla tagħna fl-ewwel 5 kotba li kiteb Mosè. Mosè li Alla uża biex iwassal l-istruzzjoni tiegħu lill-poplu. U minn hemmhekk nafu aħna kif għandna ngħixu. Hekk jgħid l-Apostlu Pawlu jgħid Alla ħares ma kienx il-liġi tal-Alla x'kieku ma nafx x'inhu dnub jiena. Il-problema li d-dinja qiegħda f'dak li qiegħda, il-problema li hawn dana id-dnub kollu fid-dinja era li xax id-dinja ma tiġ taqra x'Alla x'qal lil Mosè, imma titmur fil-Vanġelu modern, fil-Vanġelu ta' Ġwanni, ħalli toqgħod tarxinna u id-nejna u nieħdu pjaċir nisimgħu l-affarijiet sbieħ. Imma daka programm ieħor għal ġurnata oħra. Mela jien qedtilkom jekk nistaqsikom semmu l-Iskrittura fejn Alla qed jgħidilna biex noħorġu minn din il-Babilonja, intom ħatoħduni f'kapitlu 18 tal-ktieb tar-Revelazzjoni vers 4. Imma ħbib tiegħi daka mhuwiex l-uniku vers illi Alla juża fil-kelma tiegħu fil-Bibja sabiex jgħidilna biex noħorġu minn din il-famuża Babilonja. U fil-fatt se nużaw 4 skritturi oħra f'dan il-programm sabiex inkunu nafu Alla fejn qed jgħidilna biex noħorġu minn din il-Babilonja għaliex importanti li narawhom kollha daw il-5 tifrus, il-wieħed li qrajna u l-4 l-oħra. Ħanidilkom għalfejn. Għaliex aħna nafu li kull ma tkellem Jexua u qal tassew ngħidilkom, kulħadd kien iwaqqaf widnejh. Għaliex l-użanza ila ġejja minn Eden kienet illi meta xi ħadd jirrepeti xi ħaġa ifisser li hija importanti. Ħanpoġġiha differenti. Jekk xi ħadd irid jgħid xi ħaġa li hija importanti, kien jirrepetiha darbtejn. Għalhekk Jexua kien jgħid tassew ngħidilkom f'dak li ħanejdilkom huwa tassew minnu, verament minnu.
Issa, jekk Jaxua kien jirrepeti darbtejn biex juri kemm importanti l-affari, kemm aktar importanti xi ħaġa li Alla fil-kelma tiegħu qed jirrepetiha 5 darbiet. L-ewwel waħda qrajnija ktib ta' Rivelazzjoni kapitlu 18 vers 4. Issa ħammorru għat-tieni skrittura. U din id-darba ħammorru fil-profeta Eżejja, profeta li nuħu pjaċir ħafna nistudja, profeta li Alla uża bil-kbir biex iwassal il-messaġġ lill poplu tiegħu kemm dak iż-żmien u kemm illum għax tinsewx ħbib tiegħi m'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx tgħidilna l-iskrittura. Ktib tal-Ekklesjastiċi jgħidilna m'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx. Dak li seħħ irid jerġa' jsir. U dan li qed jgħidilna Eżejja bħalma qal lill-poplu tiegħu Eżejja dak iż-żmien għax kienu qegħdin ġo Babilonja u ridhom joħorġu minnha. L-istess ħaġa qed jgħid lilna illum il-mulej per l-istess morru miegħi fil-ktib ta' Eżejja kapitlu 48 u ħammorru vers 20. U vers 20 jaqra hekk. Oħorġu minn Babel, aħarbu mill-Kaldin, bleħen ta' għana ħabru u għarfuh, xandru satar fl-art u għajdu, feda l-mulej il-qaddej tiegħu Ġakob. Ġiex flus interessanti ħafna, nerġa' ngħid meta mhux sempliċiment taqra ma tistudja l-ewwel ma qed narawha oħorġu minn Babel. L-istess ħaġa li rajna fit-tib ta' Rivelazzjoni, oħorġu mill-Babilonja tiqpgħux parti minnha. Aħarbu mill-Kaldin, interessanti hawnhekk fejn jibda jsir l-istudju, min huma l-Kaldin? Il-Kaldin fil-Bibja kellhom żewġ ismijiet li kienu magħrufa bih, Kaldin u anke Asserjani. L-Asserjani u l-Kaldin huma l-istess poplu. Interessanti llum inkunu nafu min huma dan il-poplu. Minu il-poplu ta' Assirja llum? Il-poplu ta' Assirja llum huwa ħadħlif l-Unjoni Ewropea. U għalhekk nerġa' ngħid Alla qed jgħidilna biex noħorġu minn din is-sistema. Mhux qed nitkellem politikalment imma qed nitkellem spiritwalment biex ħadd ma jakkużana. Ħadd ma jiġi jgħidilna qed tiddaħlu fil-politika tal-pajjiż, ma jinteressanix il-politika tal-pajjiż, dak jirrispondu għaliha il-politikanti u dawk li jmorru jxejru l-bnadar, aħna nirrispondu lil-Alla, nirrispondu għal l-Alla biss. Min huma l-Asserjani? Qed ngħidu l-Asserjani huma l-Unjoni Ewropea immexxija mill-Ġermanja li storikament dejjem nafu li għal xi raġuni kienet kontra Iżrael u hekk għadha sal-lum u hekk se tkun l-Unjoni Ewropea kollha immexxija mill-Ġermanja. Imma dik hija affari oħra, suġġett ieħor. Bleħen ta' għana ħabru u għarfuh, xandru satarf l-art u għajdu. Feda l-mulej l-qaddej tiegħu Ġakob. Minnu Ġakob? Ġakob huwa Iżrael. Kien inbidillu ismu kulħadd jaf l-istorja suppost illi Ġakob Alla bidillu ismu għal Iżrael, Iżrael li minnu ħareġ il-poplu Iżraelit u allura dak li qed jgħid dana il-vers biex inxandru illi Alla feda l-poplu tiegħu u bħalma fdieħ fi żmien Eżejja se jerġa' jifdieħ issa meta l-Asserjani se jerġgħu jduru kontra l-poplu tal-Alla iva ħbib tiegħi. Nerġa' ngħidilkom xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx. L-Asserjani se jerġgħu jduru kontra il-poplu tal-Alla, għalhekk huwa importanti inti tkun taf min huma l-Asserjani u min huwa il-poplu tal-Alla. Ġew affarijiet li huma parti mill-istorja tad-dinja, kemm storja li għaddiet u kemm storja li qed tinkiteb u li qed trid tinkiteb fil-futur. Mela hawnhekk diġà qed naraw it-tieni skrittura fejn Alla qed jgħidin nisma' oħorġu mill-Babilonja, immorru fi profeta ieħor illi huwa interessanti u ħafna illi naqrawh għaliex ukoll dan il-profeta Alla użah bil-kbir u issa ħammorru fil-ktieb ta' Ġeremija, ktieb ta' Ġeremija u nitlobkom tmorru miegħi kapitlu 50, f'kapitlu 50 ta' Ġeremija u mmorru vers 8. Għaraw x'qed jgħid vers 8 għal-mulej. Aħarbu minn ġewwa Babel u minn l-art il-Kaldin oħorġu kunu bħal bdabat quddiem il-merħla. X'qed jgħidilna u l-mulej qed jgħidlek kun bodbod mhux ġifieri kun salvaġġ ta' ġifieri qed jgħidlek kun dak li tmexxi
tħallix min imexxik min imnieħrek, speċjalment fejn tidħol l-ispiritualità, tħallix min imexxik u jgħidlek isma' m'hemmx Alla, għax min jgħid li m'hemmx Alla huwa eblaħ jgħidilna s-salmista. U daw in-nies li qed jgħaddu daw il-liġijiet ta' abortions u żwieġ bejn l-istess sessi, daw huma nies li b'daw il-liġijiet qed jgħidulek isma' m'hemmx Alla, aħna Alla ta' nfusna. U dak li qed jgħidilna f'dan il-vers Alla, aħarbu minn ġewwa Babel, oħorġu minn dan it-taħwit. U minn art il-Kaldin oħorġu, taqpawx parti mill-Assirja. Kunu bħal bdabat qudiem il-merħ, ġifieri kunu intom il-mexxejja, intom il-leaders, intom li tmexxu. Mhux tmorru wara xi ħadd li qed joħodkom ftar fl-irdum. Kunu intom li tmexxu lin-nies lejn Alla. Għalhekk nagħmlu daw il-programmi aħna biex forsi xi ħadd jiftaħ widnejh, forsi xi ħadd jisma' u jinduna kemm id-dinja qed tgħix ħażin u li hemm bżonn nbidlu u hemm bżonn nibdew nimxu wara l-kelma t'Alla. Dik kienet it-tielet skrittura, skrittura li fil-Bibja tiegħi hija intitolata Il-Waqa ta' Babel waslet. Għal min għandu il-Bibja ta' slaleb interessanti huwa l-istess, oraklu għal Babilonja, ġifieri il-kelma t'Alla għal Babilonja. U jekk komplu taraw li din il-Babilonja Assirja qed tispiċċa. Din il-Babilonja sħiħa ġo d-dinja. Mhux Assirja biss, għax inti m'għandekx l-Assirja biss, imma l-Assirja tiġbor dak kollu li huwa pagan, dak kollu li huwa kontra Alla, mad-dinja kollha. Ħadd tispiċċa, ħadd taqa'. Xi darba jrid tkun il-poplu t'Alla biss fuq din l-art taħt sema ġdida u fuq art ġdida. Ejja ħalli ngħaddu għal raba skrittura, u raba skrittura ħammorru Ġeremija l-kapitlu ta' wara issa, kapitlu 51 u ejja naqraw vers 6 naraw x'għandu xi jgħid. Ġeremija kapitlu 51 vers 6. Aħarbu minn ġo Babel u jeħles kulħadd ħajtu, la tintilfux fil-ħażen tagħha għax żmien ta' vendetta u għal-mulej dak li jistħoqilha u se jroddilha. Isimgħu il-messaġġ miftieq din ir-raba darba li qed jgħidilna Alla aħarbu minn ġo Babel u kulħadd jeħles ħajtu għaliex għax Alla għalilna jekk intom toħorġu minn Babilonja ma tkunux parti mill-kastigi li jien ħaribat fuqha. Aħarbu minn ġo fiha u kulħadd jeħles ħajtu, la tintilfux fil-ħażen tagħha. Ejja lix qed jgħidilna tintilfux fil-ħażen tagħha. Għax ħafna anki dawk li huma msejħa Kristjani mingħajr ma jafu qegħdin imkaxkrin ma' din is-sistema. Għadhom aqqas jafu imma qegħdin imkaxkrin. Bħalissa dejjem mill-istudju tal-Ktieb tal-Levitiku tal-im interessanti li qed nagħmel bħalissa huwa kif aħna li suppost aħna poplu nadif is-separat tal-Alla imma kuljum indawrin dak li huwa komuni, dak li kelma stjaħlu maħmuġ, imdawrin bil-ħażen. U rridu noqogħdu attenti x'dan il-ħażen jikaxkarna miegħu. Dak li huwa komuni fid-dinja jikaxkarna miegħu ta' suppost aħna isseparati maqtuha minn dak li huwa komuni. U għalhekk qed jgħidilna Alla oħorġu minna, ħalli ma tieħdux sem mill-vendetta li Alla se jroddilha x'hekk jistħoqilha. Ma jistħoqilx aħjar din is-sistema ta' Babilonja. Għaliex? Għax qed tiġi kontra Alla, qed tagħmel dak kollu li Alla qed jgħidilna biex ma nagħmlux għax mhuwiex tajjeb. Skrittura oħra ħanqbgħu fl-istess kapitlu 51 ta' Ġeremija imma issa ħammorru versi 45. Vers 45 ta' Ġeremija kapitlu 51 jaqra hekk. Is-sur ta' Babel waqa'. Oħroġ minn ġo fiha poplu tiegħi. Ħajeħles kull wieħed minnkom ħajtu mis-saħna tal-għada fil-mulej. Il-mulej se jgħadab. Il-mulej qed jirrabja kontra dak li qed jiġri fid-dinja u qed jgħidilna oħorġu minna dik is-sistema għax ġej il-kastig tagħha. Oħorġu. Ser taqa' Babel. Mhix ser teqpa' fuq saqajja. Is-sur ta' Babel waqa'. Oħorġu minna. Mela qed naraw issa mhux skrittura waħda hemm fejn li qed jgħidilna oħorġu minn din il-Babilonja qegħdin fiha, imma hemm 5 skritturi. 5 skritturi. U tinsewx, il-messaġġ huwa għall-poplu t'Alla, għall-poplu Iżraelit.
U aħna suppost li aħna mlaqma miegħu. Iva ħabib tiegħi issa ħudha kontrija kemm trid. Il-kelma talla mhijiex għall-Kristjan, il-kelma talla hija għall-poplu talla. Il-poplu talla huwa dak li jimxi wara l-liġi tiegħu. Issa jekk inti Kristjan li timxi wara l-liġi talla, mela inti parti mill-poplu talla. Bħalma jien. Jiena nemmen f'Jaxua bħalma temmen int. Nemmen li Jaxua huwa s-Sid u s-Salvatur tiegħi. Nemmen li jiena salvat permezz ta' dak li Jaxua għamel għalija fuq l-ewda. Imma għax nemmen li huwa s-Salvatur tiegħi, jiena nażel li nimxi wara l-kelma tiegħu. Jekk inti wieħed minn dawk il-Kristjani li temmen li Jaxua salvak, imma ma tixtimx wara l-liġi tiegħu, it-tama tiegħek hija firħa. Illa għax qed tgħix fid-dub qed tgħix ġo Babel, u għalla qed tgħidlek oħroġ minn Babel. Ibda jimxi wara il-liġi li tajt jien wara l-Kostituzzjoni tiegħi, ħalli tkun parti mill-poplu mqaddes tiegħi u mhux parti mill-Babilonja. Ma nistax inkun aktar ċar minn hekk. Ma nistax nispjega lil nnifsi iktar ċar minn hekk. U nispera nitlob l-Alla li dan il-messaġġ jasal fuq dawn il-widnej tagħkom. Mela xrajna rajna 5 tifrus għal 5 darbit Alla qed jgħidilna ħorġu minnha u jirrepeti tiqpawx parti minn dik il-Babilonja. Ħalli ma jkollkomx x'taqsmu mat-talim qarrieq mat-talim ħażin tagħha. L-affarijiet qedaw. Alla qed jgħidilna biex noħorġu minn xi ħaġa. Imma mbaċċix ħanifqu hemm. Għalhekk qed ngħidilkom ħbib tiegħi dak talim mhux għal dak il-Kristjan li jemmen illi issa taħajtu lil Ġesu, issa m'għandu għalfejn jagħmel xejn, issa joqgħod bil-qiegħda jistenna d-dinja ddur, praise the Lord amen, hallelujah brother, u ħamorru. Sorry mhijiex hekk l-affari. Jekk Alla ħarġek minn x'imkien, ħarġek minn hemm jew jekk qed jgħidlek biex toħroġ minn x'imkien, qed jgħidlek biex toħroġ minn hemm biex idaħħlek x'imkien ieħor. Jekk Alla qed jgħidlek toħroġ minn dan il-post, diġà għandu post ieħor lest għalik. U żgur li għandu post ieħor lest għalik Alla, mela Alla mhux se jgħidlek isma' oħroġ minn ġottaġen biex jitfek ġonnarta. Jekk Alla ħarġek minn ġottaġen, ħarġek biex jiffrankalek li tiġi moqli, li tiġi maħruq, li tiġi mixwi. Qed joħorġok minn ħaġa u jgħaddik f'ħaġa oħra. Alla ma ħaridx il-poplu Żraelit mill-Eġittu u telqu fid-deżert. U żgur li le, Alla ħareġ il-poplu mill-Eġittu u mexxih għall-art imwiegħda mela ħarġu minn hawn u poġġih in-naħa l-oħra. Iva, għamel 40 sena jdur fid-deżert, bħalma qed nagħmel jiena u inti. Ara ma taħsibx li inti qiegħed f'xi art imwiegħda bħalissa ta'. Speċjalment jekk inti wieħed minn dawk li temmen li m'hemmx liġi li qiegħed taħta. Le fid-deżert għaddejjin aħna. Bħalissa Alla qed inaddafna u jeqpa' jnaddafna illa ġdejjem hemm minn xiex nitfnatfu. Meta naslu fl-art imwiegħda se nkunu nafu ħbib tiegħi, għax fl-art imwiegħda ħajkun hemm sema ġdida, ħajkun hemm art ġdida, mhux ħajkun hemm COVID-19 coronavirus, mhux se jkun hemm COVID-19, mhux se jkun hemm COVID-20, la COVID-21, nafx qed ngħid tkun dinja nadifa u dinja ġdida. Id-dinja li l-mulej ser joħodna ġo fjalek qed jgħidilna ħarġu minn di. Ejjew ibdew imxu mal-liġi tiegħi ħadd itnatfu, ħadd ippurifikaw ruħkom. Ħalli tkunu tistgħu tersqu qrib tiegħi. Ħankun nista' nipproteġikom u noħossibkom u wassalkom għall-art imwiegħda. Dak li għamel Alla bil-poplu Żraelit ħarġu mill-Eġittu u daħlu fl-art imwiegħda. Meta Alla joħorġok mill-iskjavitu, joħorġok mill-iskjavitu biex jeħilsek. Għaliex ħarġu minn ġewwa l-Eġittu lill poplu Iżraelit Alla, ħarġu minn ġewwa l-Eġittu għaliex kien maħqul, kien taħt l-iskjavitu u l-mument li ħareġ mill-Eġittu issa sar poplu ħieles, poplu liberu. U dak li qed jagħmel Alla meta qed jgħidlek oħroġ minn din il-Babilonja, inti marbut, inti skjav f'din il-Babilonja. Oħroġ minnha. U Alla jagħmlek bniedem liberu, jagħmlek bniedem ħieles. Allum f'dan il-programm ħanifqu fil-programm li jmiss nibdew nitkellmu minn xiex qed jaqlana Alla u fejn qed ipoġġina naraw l-iskritturi ta' fejn dan jgħidu il-mulej illa li ma ninsawx li l-fidi tagħna tiġi bismieħ u smieħ tal-kelma t'Alla. Mhux smieħ ta' xi jgħid il-bniedem.
bħal darbohra bħal dejjem nidilkom ħbibtijaj uqodu attenti il-min temnu, uqodu attenti x'tisimgħu dejjem emnu biss dak mhux li jgħid il-bniedem imma emnu biss dak li hemm miktub. Għal darbohra bħal dejjem sħabi ta' Malta Messjanika jibatulkom it-tislijiet tagħhom, jixtuqulkom jiena magħhom, nixtuqulkom is-saħħa, nixtuqulkom l-għena u l-ġid, nixtuqulkom dika il-kelma li bl-Ebrajk fisser ħafna. Forsi bil-Malti ma nifhmuhiex imma il-kelma bl-Ebrajka hija xalom. Għal daqshekk, għal daqstant, fisem sħabi ta' Malta Messjanika nixtaqilkom ix-xalom.